Illum għandna l-opportunità li b'mod matur inservu ta' eżempju għal poplu Malti u Awċi. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela hekk kif fetaħ diskussjoni parlamentari wara l-pubblikazzjoni tar-rapport tal-inkjesta pubblika brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela fakkar kif l-inkjesta pubblika sostniet li l-Istat ma kellux ir-rwol fl-assassinju tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia, madankollu l-Prim Ministru tenna l-apoloġija u sostna kif il-pis ta' dan irid jerfgħu hu f'isem il-Gvern u l-Istat. Illum għandi il-privileġġ li nirrappreżenta lil dan il-poplu bħala Prim Ministru, iżda lil poplu ngħidlu illi il-pis ta' din l-apoloġija nerfgħu jien bħala kap tal-Gvern u f'isem l-Istat. Għax mhumiex il-familji Maltin u Awċin li jridu jerfgħu dan il-pis. Għax m'hemmx dubju li l-qtil ma jirriflettix lilhom. Il-Prim Ministru sostna kif ix-xogħol biex dan l-episodju ikraħ ma jerġax isir ilu li beda bil-proċess ta' riformi massiġġ li jimbarka fuq il-Gvern. Irremarka kif dan kollu kien saħansitra jeħtieġ bidla fil-kultura madankollu rrieda b'saħħitha waslet sabiex dan jibda jsir. Nażżarda ngħid li l-mod kif jiffunzjona l-Istat illum qas jintaraf minn kif jaħdem, minn kif kien jaħdem f'Jannar tal-2020 u fis-snin kbar ta' qabel. Dak l-Istat li l-inkjesta timmarka in-nuqqasijiet tiegħu. Illum jaħdem b'mod totalment differenti. Fil-fatt il-Prim Ministru fakkar fil-bidliet li diġà saru sabiex is-saltna ta' dritt u l-governanza tajba f'pajjiżna jiġu msaħħa. Fost dawn kien hemm il-bidla fil-ħatra tal-ġudikanti f'pajjiżna u l-bidla fil-proċess tal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, proċess li l-Oppożizzjoni għażlet li ma tipparteċipax fih. Dr. Abela fakkar ukoll fil-bidla tal-irwol tal-Avukat Ġenerali u riżorsi kbar li ngħatat il-ġudikatura, riformi li nħadmu jitfit mal-Kummissjoni Venezja. Madankollu, quddiem dawn il-bidliet, Dr. Abela tenna d-diżappunt tiegħu għan nuqqas taqbil mal-Oppożizzjoni dwar isem għall-Ombudsman 4 xhur wara l-iskada t-terminu. Il-Prim Ministru sostna kif dawn il-bidliet mhux se jġibu lura lil Daphne Caruana Galizia għalhekk hemm bżonn tkompli ssir ġustizzja. Dan l-istess prinċipju issa irid jiggwidana fl-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet li joħorġu mir-rapport tal-inkjesta pubblika. Sur President, dawn huma riformi konkreti li mhuwiex faċli twettaqhom għax tkun qed teżżes kultura ta' snin. Imma hawn aħna wettaqnihom u se nibqgħu nwettquhom għax m'aħniex komdi bl-istatus quo. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif fl-aħħar xhur kien hemm żblokk u solvew każijiet serji li wħud minnhom kienu ilhom ma jsemmew snin. Tenna kif dan il-pajjiż immexxi minnu ma hemm impunità għal ħadd. Dwar il-ġurnaliżmu l-Prim Ministru tenna li dan ix-xogħol jinstiga l-bidla u għalhekk tenna l-bżonn li dan is-settur isib l-appoġġ biex jgħix. Fil-fatt ħabbar li l-ewwel rakkomandazzjonijiet mill-inkjesta li se jiġu implementati huma li jsaħħu l-qasam ġurnalistiku f'pajjiżna. Irrid nenfasizza l-bżonn li nidħlu għal dan il-pakkett ta' riformi b'moħħ miftuħ ma l-imsieħba kollha rilevanti, ma l-stakeholders kollha rilevanti. Li hu żgur hu li l-ġurnaliżmu irid isib l-appoġġ meħtieġ biex jgħix. Tul id-diskors tiegħu il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq in-negozji hekk kif tenna li l-maġġoranza assoluta minnhom huma leġittimi u josservaw il-liġijiet. Ngħidulhom minn hawn li se jibqgħu isibu mingħand dan il-Gvern kull appoġġ li għandhom bżonn biex jibqgħu joħolqu l-ġid. Fuq kollox, ir-riformi li qegħdin nagħmlu se jwasslu biex huma stess igawdu mill-fatt li jaħdmu f'ġurisdizzjoni aktar rispettata u hekk isaħħu l-kompetittività tagħhom. Finalment il-Prim Ministru appella l-laqda. Jien Prim Ministru ġdid, mexxej ta' amministrazzjoni ġdida, ta' pajjiż li jrid jimxi l quddiem. U nagħżel li nibqa' noffri għażla pożittiva lin-nies. Biex dan il-pajjiż ma jinsiex jitgħallem mill-iżbalji tiegħu stess imma jibqa' miexi l quddiem b'onestà miegħu innifsu u mal-poplu Malti u Awċi kollu.